dan il-pajjiż għandu bżonn joffri l-kwalità ta' ħajja li tixirqilna. Ex qar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt laqa' mal-kumitati sezzjonali fid-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista. Laqa' li saret bi preparazzjoni għall-attivitajiet li qed jorganizza l-Partit Nazzjonalista b'rabta mal-Festi tal-Indipendenza bit-tema l-kwalità tal-ħajja li tixirqilna. Bernard Grech spjega li l-ħidma interna qatt ma waqfet, iżda mhux dejjem tkun qed tidher. Fil-waqt li l-Partit Nazzjonalista laqa l-menti ta' dawn il-kumitati u ħadem fuqhom sabiex il-partit dejjem jibqa' jissaħħaħ. Bernard Grech stqar li diġà beda x-xogħol għall-elezzjonijiet tal-kunsilli lokali għaliex dawn huma ferm importanti. Elezzjonijiet li jindikaw il-progress tal-Partit Nazzjonalista frott il-ħidma li qed issir bħalissa. U ħabbar li diġà beda x-xogħol ta' branding għall-Partit Nazzjonalista sabiex tiġi aġġornata id-dehra tal-partit. Dan il-pjan qed jinvolvi qatt ta' professjonisti. Bernard Grech faħħar fid-dedikazzjoni tal-impjegati tal-medja sabiex nedit l-iskeda ġdida u insista li mingħajr dawn il-ħaddiema din ma kienx tkun possibbli. Min-naħa l-oħra Bernard Grech tenna li l-indipendenza mhix biss ċelebrazzjoni iżda hija twelid ta' dan in-nazzjon. Dawn il-laqat mal-kumitati sezzjonali se jkomplu jsiru regolarment sabiex il-kumitati jibqgħu jagħtu s-suġġerimenti tagħhom u jaħdmu l-koll flimkien ħalli jissaħħaħ il-Partit Nazzjonalista.